Nippreżentaw il-play Dum Mikiel għat-tard. Il-qassis twajjeb li ressaq ħafna qlub lejn Ġesu. Bonġu Dun, x'ġabek hawn kmieni. M'intix wieħed minn dawk li tħaffer it-taraġġ tal-kurja tal-isqof? Ġejt apposta biex inkellmek, għax qaluli li tkun hawn il-kurja. Snin ilu ġieni fidejja dan il-pitazz li kien iżomm Dum Mikiel għat-tard. U billi naf li qed taħdem fuq il-biografija ta' dan il-qassis twajjeb, xtaqt li nuriwlek. Pitazz ta' Dum Mikiel dejjem hu interessanti għal min qed jikteb il-ħajja tiegħu. Waslu li ħafna minnhom. Uħud fihom puntini fuq suġġetti differenti. X'jgħid il-pitazz tiegħek? Dan pitazz differenti. Fih Dum Mikiel donnu qed iżomm djarju b'mumenti speċjali f'ħajtu. Bdih qabel daħal is-seminarju u fih dettalji dwar meta kien kiber sew fl-età. Djarju? Qed niskanta. Ħadd qatt ma qalli bih. Djarju mhix il-kelma eżatta għax la għandu ġurnata u anqas sena. Fil-fatt ikopri perjodu twil ta' snin, iktar minn 40 sena. U anqas fih dettalji imma biss nota qasira. Paġna sħiħa imma fiha issib biss sentenza jew tnejn. Mela iktar hu pitazz ta' memorji milli djarju? Ekku, pitazz ta' memorji u tifkiriet. Fih Dum Mikiel ma kitibx dettalji imma għamel biss suġġett u ħalla ħafna mill-paġni kważi vojta għajr għal dik is-sentenza jew tnejn. Ishom kienu momenti speċjali f'ħajtu. Imma jien li kont naf lil Dum Mikiel għal ħafna snin, kapaċi nelenka xi dettalji ta' dawn il-momenti speċjali. Imma kif ġie fidejk dan il-pitazz ta' memorji? Għalissa nixtieq li ma nagħtikx tweġiba. Forsi xi darba inkun nista' nwieġbek. Ngħidlek biss li jinstab fost il-karti li ħalla warajh fil-kamra li kellu s-seminarju meta kien direttur spiritwali. U għax minn tant nies min sabu taħlilek? Ma nafx. Forsi għax kien jaf kemm konna ħbieb u fehem li jien nista' nimla d-dettalji li hemm niesa. Ma nistax nifhem għala għandek iżżomm l-isem ta' min tagħulek sigriet? Għax min tajuli mhux importanti. Importanti li nagħtik dettalji dwar dawn il-momenti li għal Dum Mikiel kienu eżis ħafna. Imma jien kif ser inkun naf id-dettalji? Għalhekk ġejt ħdejk biex int tiftaħ il-pitazz u fejn tara li tixtieq xi dettalji, jien ngħidlek dak li niftakar. Sissa il-memorja għadha mhux ħażin, speċjalment fuq episodji li ilhom li ġraw. Forsi ma nkunx eżatt fid-dettalji tal-periferiji, imma fl-essenza tal-ġrajja inkun viċin ħafna il-verità. Nieħu pjaċir immens jekk taddili dawn id-dettalji? Meta l-aħjar li niġi? Illum, issa, il-futur fidejn il-mulej u dak li nistgħu nagħmlu illum m'għandniex inħallu ħalada. Nista' almenu nara dan il-pitazz? Nara. Waħdu forsi ftit jiswielek, imma d-dettalji li se nagħtik jistgħu jgħinuk biex il-biografija ta' dan il-qassis twajjeb tkun iktar kompleta. Qed nosserva li f'xi paġni hemm sinjal aħmar u f'oħrajn ma hemm xejn. Dan sigriet ukoll? Fejn hemm sinjal aħmar ifisser li naf xi dettalji. Fejn m'hemm xejn ifisser li għalkemm kont ħabib kbir tiegħu ma nafx nitkellem fuq dak li kiteb f'dik il-paġna partikolari. B'xorti tajba jidher li ftit hemm paġni mingħajr marka ħamra? Ftit, imma hemm xi paġni bla marka. U kważi f'kull paġna hemm littri żgħar A, M, D, G. Dak il-motto ta' San Ignazju ta' Loyola, Ad Maiorem Dei Gloriam, għall-ikbar glorja t'Alla. Dum Mikiel għamlu l-motto ta' ħajtu. Il-ħsieb ewlieni wara l-ħidma ta' Dum Mikiel kien dejjem il-glorja t'Alla. Inti importa jekk dak li ser jingħad bejnietna nirrikordjah għax jien moħħi żurżieqa u aktarx ninsa ħafna dettalji minn dak li ser tgħidli. Irranġa kif l-aħjar għalik.
Fuq din il-paġna u biss il-kliem. Nipproponi li lejh biss inħares il-ġranet kollha ta' Ħajti. Taf xi ħaġa dwar dan il-kliem? Diki parti miċ-ċerimonja imsejħa tal-kandidati li Dun Mikiel għamel fil-Mużew tan-Nadur fi żmien meta kien diġà beda l-kors tas-saċerdozju. Mela dak iż-żmien is-seminaristi kienu jibqgħu jettendu l-mużew. Iva, hekk kienet id-drawwa. Is-seminaristi kienu jirritornaw id-dar fil-vaganzi tal-miliet, tal-għid u tas-sajf. U matulhom kienu jattendu regolari fil-qasam li fih ikunu trabbew. Min rajju mhux hekk. Ħadd ma kien jobbligom, imma huma kienu jgħidu li jsibu ħafna għajnuna, tisħiħ u rfied għal vokazzjoni tagħhom fil-lezzjonijiet li kienu jisimgħu u fl-ambjent mużewmin. U fl-istess ħin kienu jaqsmu dak li jkunu talmu fis-seminarju mal-membri tal-qasam li kienu japprezzaw ħafna il-preżenza tagħhom. Kompli għid li ftit fuq din iċ-ċerimonja. U liedi, għax hekk inqieskom, dak li ser nagħmlu għada huwa importanti. Iċ-ċerimonja tal-kandidati kienet u għada żgħira ħafna għal Dun George. Hawn min jgħid li hi l-isbaħ ċerimonja li għandna fil-mużew. Fija intom ser tintrabtu ftit aktar mas-soċjetà. Imma jfisser li aħna nagħmlu xi dnub jekk meta nikbru ftit ieħor nasu nitilqu. Ma tagħmlu l-ebda dnub. Iżda jekk f'moħħok għandek li ma tibqax tattendi, ikun aħjar li ma tagħmilha xejn. Kien għalhekk li jien għażilt lilkom minn dak kollha li jattendu fl-assenjatur, għax rajt li kapaċi titlu għal din iċ-ċerimonja b'impenn u serjetà. Għażilt ukoll lil Mikieli għad li naf li diġà beda triq għas-saċerdozju. Din iċ-ċerimonja ser tgħinu fil-vokazzjoni tiegħu. Jien iħoss li għadni żgħir biex nagħmel deċiżjoni għal Ħajti. Intejx il-preżent. Illum tħoss li jint kuntent fil-mużew. Għada u pitada, il-mulej jurik xrid minnek. U dak li jrid minnek għamlu mill-qalb. Sewwa qed jgħidlek Mikiel, ngħixu l-preżent u l-mulej jurina triq tal-futur. Żgur li Dun George marrit lil ħadd jibqa' bil-fors fil-mużew. Tagħna ir-rabta ċof, iżda min jidħol fl-ispirtu tal-vokazzjoni tagħna, ir-rabta ssir dejjiema. Imma aħna xi rridu nwieġbu meta inti ssaqsina, għax ma nixtieqx li naqgħad la jkun hawn xi mistednin. L-iktar risposta importanti hi meta jien nurikom il-kurċifies u ngħidilkom dan hu l-ktieb li fuq mxew il-qaddisin u jiena lilu wkoll nagħtik bi triq żgura għal ħajja eterna. U aħna xi rridu nwieġbu? Is-sentenza li qalilna l-bieraħ. Nipproponi li lejh biss inħares il-ġranet kollha ta' Ħajti. Proset Mikiel, bqajt tiftakara eżatt kif qedtilkom. Il-kliem veru laqatni. U imbagħad tbusu l-kurċifies b'sinjal ta' mħabba lilli mgħallem li ħalla ħajtu għalina. Wara nagħtikom dan is-salejb u ngħidilkom dan hu l-wirt fid-dinja ta' kull predestinat għal glorja eterna. Ħudu minn idejn il-providenza u mingħajr il-ment imxi dejjem bih wara Kristu. U intom tieħdu s-salejb u tbusu in-naħħa markata broqa sewda. U għaliex is-salib ma fih xbija ta' Ġesu? Dun George ridna ngħixu l-idea li kultant irridu nissalbu aħna biex ma nagħmlux dak li joġobna, imma nagħmlu dak li hu dmirna. U l-parti s-sewda tas-salib, dik xi tfisser? Biex Dun George ifakkarna li l-ħajja fija wkoll momenti ta' dieqa. Fihom flok ingergru naċċettaw dak li l-mulej jibatilna. Kien ħsibijiet sbieħ kellu Dun George? Jien inħoss li kien ispirat minn Alla. Li tħares lejn Ġesu il-ġranet kollha ta' ħajtek u programm sabiħ. Sabiħ, imma mhux faċli. Imbagħad tbusu l-immaġni ta' San Stefnu li Dun George għamlu protettur ta' dawk li jażlu li jagħmlu din iċ-ċerimonja. U tħarsu l-qoddim biex il-mulej ikompli jżomm idejh fuqkom ħalli tintebħu x'inhi triq li lestilkom għal ħajjitkom. Kif l-aħjar inħejju ruħna d-ċerimonja sabiħa superjur? B'quddiesa u tqarbina u qisu li dawn ikunu dejjem imdaħlin fl-orarju tagħkom ta' kuljum.
anke jekk ma tibqgħux tattendu l-mużew. Issa ejja mmorru fejn sħabna. Tant baqgħet f'qalbu din is-sentenza li niżilha fil-paġna ta' dan il-pitazz. U għamilha motto ta' ħajtu. Niftakru jtennija bosta drabi fil-lezzjonijiet li kien jagħmel. Din faċli tgħid illum il-Mulej Ġesu dilikni bħala saċerdot, xorti speċjali li żgur qatt ma kien jistħoqli. Jalla naħdem biss għalih biex ismu ikun magħruf u maħbub. Referenza ċara għal meta ġie ordnat saċerdot. Fuq dan il-jum għandi ħafna dettalji, ksibtom mill-arkivji tas-seminarju. Mela m'għandix bżonn nespandi fuq dal-kliem. Le, għandi materjal biżejjed. U din il-paġna għandha l-kliem xita mal-temp. Donnu kulħadd inkwetat imma f'qalbi għandi paċi kbira. Dak il-kliem u referenza għal jum l-ewwel qudiesa solenni tiegħu fin-nadur. Għax dak il-jum tas-26 ta' April 1959, festa tal-Madonna tal-Bon Kunsill, insertat ġurnata ta' maltemp. Ħan irrakkontalek dettall minn dak li ġara fis-serata ta' dak il-jum, meta l-familja ta' Dum Mikiel kienet miġbura flimkien titkellem dwar ġrajiet dik il-ġurnata. Imma żisibni, għaliex illum, propju fl-ewwel qudiesa solenni tiegħek, kellu jkun jum ta' tant maltemp. Toqgħodx tinkwieta ma, mhux xorta saret il-qudiesa. L-importanti li rajt in-nies tan-nadur jifirħu miegħi f'dan il-jum speċjali għalija. Inkam bħal ħassa, ma jintex kemm kont inkwetat. Il-mużiċisti Maltin ma ġewx għax il-vapur ma ħadimx. Il-bankiet li fuqhom konna ser impoġġu it-tfal fuq il-bejt biex nagħtuhom xi ftit ħelu u ikel, ma stajniex nagħmluhom għax kienet nieżla xita bil-qliel. Imma xorta sibtilhom post ieħor missier, għalhekk ejja naċċettaw dak li batilna l-mulej għax min igerger ikun qed iġib dwejja f'qalbu għal xejn. Imma x'kellu jinserta hekk? Għejdli, għaliex? Għaliex ma nafx missier, imma żgur li l-mulej ra xi ġid f'dak li aħna qed narawh qisu kien xi deni. Ejja nintelqu f'idejn il-mulej għax hu jaf iżjed minna x'inhu l-aħjar għalina. U ibni, bejnietna tafx, huwa possibbli minn tant qassisin bravi u jafu jipritkaw ma stajtx għażilt wieħed iprem. Kultant dak il-qassis li għamillek il-pritka bdiet toħroġlu xi kelma bil-għawċi. Ma dak il-qassis xi darba qatt isir isqof. Imla moħħok ibni. Imma insomma, l-importanti li minkejja x-xita kollox sar. Kollox bil-ħatfa u b'ħafna biża'. Missek kellu jkun. Imma jekk il-bambinat jażel xi wilt ieħor għall-qassis, ma nħallihx jagħmel l-ewwel qudiesa f'April, imma jagħmilha f'Ġunju jew Lulju. U jekk dakinhar jinserta mal-temp ukoll x'tagħmel? F'Ġunju jew Lulju sħana jkun hemm u mhux xita. Missier, kun naf dan, ġara x'ġara, jien f'qalbi nħoss paċi kbira. Ferħan int, ferħan kulħadd. Mikiel, hemm xi nies li ġew ikellmuk. Issa dak mhux Mikiel, issa dak Dum Mikiel, qed tifhem. Jien dejjem Mikiel qedlu u ninsa nżidlu l-kelma dun. Tiftakar ibżax għax inkella intbati. Ma is-saċerdozju mhux fil-kelma dun, il-Mulej Ġesu qatt ma sejjaħ lil xmum Pietru dun imma għamlu papa. Imma qal li hu blata, hekk għalmen li nisimgħu jgħidu fil-palinġiki tal-imnarja. Se nħallikom biex ma nħallix lil min jistennini. U jien ġejja wkoll. Biex tkun taf min ġie u x'hekk, kurzita tan-nisa. Le, imma x'hekk imorru l-affarijiet. Int fil-bini tifhem, imma f'dawn l-affarijiet ma tifhem xejn. L-aqwa li għandi lilek tifhem. Issa tiġġildux fil-jum tal-ewwel qudiesa solenni tiegħi. Kieku ġlied ta' bejn il-miżewġin kien hekk, ma tantx hawn ġlied. Imxi għandna ta' qalbi, aqlib li dak il-platt minestra li ħadd ma jafa' ħawru bħalek. Issa l-ewwel nilqgħu dawk li ġew jifirħu magħna, u mbagħad naqliblek. Int b'kollox tista' tmut, barra bid-debolizza, u żaqqek tkompli tikber. Ftit laħam, sabiħ anke fuq qattusa. Insomma, issa stenna sakemm immur inkompli mal-mistednin. Imbagħad naqliblek. Basta ma ddumx ħafna, għax il-ġuħ ħanqas fuq kelb ma trid tarah, aħseb u wara fuq bniedem.
Imma Dun Mikiel kif kien jaf li Dun Nikola tilħaq isqof? Dik il-mistoqsija kien jista' jweġibha biss Dun Mikiel. Din il-paġna fija l-klim Jalla dan il-post iservi ta' forġa kontra dnub. X'rid jgħid bih dan il-klim? Dak klim relatat mal-ftuħ tal-qasam il-ġdid tal-Mużew fin-Nadur. Għal Dun Mikiel, kull qasam tad-dottrina kien iservi ta' forġa kontra dnub. Dun Mikiel ħadem bisħieħ biex tal-mużew jakkwistaw dik il-biċċa art li kienet prependa tal-Arċipriet Portelli. Xi ħadd qalli li kien imur maż-żgħażagħ u mas-soċji jaħdem biex inaddaf l-art li kienet mimlija ħaxix ħażin, siġar selvaġġi, ġebel u ħafna terrapien. Dik kienet ħidma materjali, imma Dun Mikiel ħadem iżjed f'dik li ħidma spiritwali. Kien ta' sostenna s-soċji bil-lezzjonijiet li kien jagħmlilhom u kien magħhom meta ħejjew il-programm tal-ftuħ tal-mużew il-ġdid. Naħseb li kien dakinhar li bdiet il-laqgħa tal-ġuventur tal-ewwel Sibt u x'hekk. Ekku, għax wara li għaddew il-jiem tal-programm tal-ftuħ, is-superjur u l-membri ltaqgħu ma' Dun Mikiel u flimkien evalwaw kif marru. Laqgħa li saret f'Awwissu tas-sena 1965 ftit ġranet wara li ntemmu l-festi tal-ftuħ tal-mużew il-ġdid. Dan it-tarif għaddiju li soċju li kien preżenti. Naħseb li morna tajjeb fil-programm. Sewwa morna. Ġew ħafna nies, iktar mill-li stennejna. In-nies tan-Nadur iħobbuh il-mużew u dawn reħ bil-preżenza tagħhom. U anki blotjiet tagħhom. Nifirħu li ġew in-nies għall-attivitajiet li għamilna, iżda nifirħu iżjed li permezz ta' dawn l-attivitajiet isem Ġesu sar iktar magħruf u maħbub. Kieku ġew inqas, kienu jkun magħruf inqas mhux hekk? Ekku, imma l-fini prinċipali tagħna għandi kun dak li semma Dun Mikiel. Inkella ma nkunux naħdmu b'intenzjoni retta. Superjur, indejjem tqabbes fin-nofs l-intenzjoni retta. Minajra ibni kull ħidma tagħna tkun bla mertu u aktarx bla frott. Intom x'jidrilkom il-programm in ġenerali? Għandkom xi kumment fuq xi jum partikolari? Jien nixtieq li l-laqgħa taż-żgħażagħ li għamilna inkomplu nagħmluha kull xahar. Tistenniex li kull xahar ser ikollok dak in-numru ta' żgħażagħ? Ħafna ħeġġa fil-bidu u mbagħad kollox jisfuma u jmut. Dejjem hekk ġara. Forsi din id-darba ma jiġrix hekk. L-istorja tħobb tirrepeti ruħha jgħidu. Ejja għalmenu nippruvaw imbagħad naraw. Jekk il-mulej irrid il-laqgħa jienna biex nagħmluha kull xahar. U kif se nkunu nafu jekk iridix jew le? Forsi ser tirċievi xi jittra minn għandu Dun Mikiel. Litra tiġar ċivejta. U x'qallek? Għalli għamlu dak kollu li tistgħu u l-bqija ħalluh f'idejja. U kif ser ninformaw liż-żgħażagħ kull xahar b'din il-laqgħa? Jien diġà akkwistajt l-indirizzi ta' ħafna żgħażagħ, nibdew nibatulhom nota qasira kull xahar. U min ser idender il-ġolġol Dun Mikiel? Għax biex tibgħat dawn il-karti kollha trid ħafna xogħol. Il-ġolġol indendluh flimkien. Jekk kull wieħed jagħmel il-parti tiegħu, l-indirizzi jsiru. Imbagħad anki tfal il-kbar tas-sekondarja jistgħu jenuna. U mal-istedina nistgħu nagħmlu messaġġ qasir biex anki dawk li ma jiġux ikunu ħadu xi ħaġa. Qed tara kif il-mulej jaf jibgħat litri tiegħu b'messaġġ fih qalbna. U la darba ser ikun fiha messaġġ, nistgħu wkoll nagħtuha isem xi tgħid Dun Mikiel. Idea tajba. X'ser insemmuha tgħid? Nsemmuha il-ħbieb isejħu, għax aħna ħbiebhom u qed insejħulhom. Ittra oħra mingħand il-mulej isem li joġobni immens. Inti xi tgħid superjur? Lili joġobni wkoll. Jalla x-xogħol ma jaqax fuq wieħed għax inkella flok ġejt inkunu qed nagħmlu d-deni. Xogħol żejjed anqas ħin għat-talb ma jħallilna. Le, jekk niddeċiedu flimkien, irridu nkunu lesti li naħdmu flimkien. Aħna nagħmlu prova ta' ftit xhur imqarsa l-miliet mbagħad naraw. Ekku, xi tgħid superjur? Prova ta' ftit xhur idea tajba. Imbagħad wara l-miliet naraw kif morna u jekk għandniex inkomplu jew nieqfu. Għandi fiduċja sħiħa li l-mulej jenna biex dak li nbeda f'Awwissu 1965 jibqa' sejjer għal ħafna xhur u snin li ġejjin. Ħamur inċempel għax sar il-ħin għal-lezzjoni tagħna l-kbar.
Osservajt xi ħaġa f'dan kollu ħabib. Le, għaliex? Taf min ħareġ blisem il-ħbieb isejħu? L-iktar soċju kważi bla skola. Mela kien soċju ta' xejn skola li ħareġ bl-ideja li nitolbu lill-arċipriet biex jagħtina din l-art għall-bini tal-mużew il-ġdid, u soċju ieħor ta' ftit skola li ħareġ bl-ideja tal-isem. Il-mulej kapaċi jispira lil kulħadd. Basta nkunu lesti nisimgħu il-vuċi tiegħu. Dak il-fuljett għadu joħroġ sal-lum. U wellet ħafna kodba li s-soċji tal-Mużew tan-Nadur semmewhom il-ħbieb isejħu bl-istejjer. Bidu fqir, imma ta' frott bnin għal medda ta' ħafna snin. Anki Monsis of Kawki kien ikun jistennih kull xahar u kemm il-darba qal fuljetti oħra twildu u mietu, dan għal grazzja talla għadu sejjer. Ara din il-paġna jisima ħolma li seħħet. THX, għandek idea xi jfissru littri THX? Naħseb li għandi. Dummikil qed jirreferi għal ktieb tħejjija għal ħajja tax-xogħol. Anqas mit-sena ma kienet tiġi f'moħħi? Jien ġiet f'moħħi għax kont naf b'din il-ħolma tiegħu li jippubblika ktieb bħala tħejjija għal ħajja tax-xogħol. Għax Dummikil fehem li bejn il-bank tal-iskola u dak tax-xogħol hemm baħar jikkumbatti u ried li ż-żgħażagħ ikunu lesti għal dan il-maltemp. Din ħolma oħra Dummikil li twettqet. Ħidimna flimkien għal ħafna xhur u issa nifirħu għax iż-żgħażagħ tagħna għandhom manwal li jista' jgħinhom. Dummikil, indejjem toħlom isek Giuseppe bin Jacob. Dak kien dilettant tal-ħolm ukoll. Għax il-mulej li kien inissel il-ħolm f'moħħ Giuseppi għadu jagħmel hekk illum ukoll. Iżda din il-ħolma ma kienx biss tiegħi, ħedimtu miegħi għax waħdi ma kontx nasal, imma flimkien wasalna għal glorja talla. U kif aħna sejrin fil-bejħ? Kieku nista' ma nbijowx, imma nagħtih rigal lil kull żagħżugħ li jkun ser jibda jaħdem. L-importanti li t-tagħlim li fih jinxteret u fil-fatt issa għandi ħolma oħra dwar dan il-ktieb. Qabel qedlek li toħlom daqs Giuseppi, imma naħseb li toħlom iktar minnu. X'ħolma għandek issa? Nikdbu lill-Ministru tal-Edukazzjoni biex iddaħħal dan il-ktieb bħala textbook fl-iskejjel ta' snajja. Moħħok għandha l-Ministru? Titfgħu hemm u ma tagħtix każ tiegħu. Imma aħna nikdbula mbagħad inħallu f'idejn il-mulej. Irrifletti biss kemm ġid jista' jsir jekk dak il-ktieb jidħol fis-sillabu tal-iskejjel ta' snajja. Dawk il-mijiet ta' żgħażagħ jaqraw dawk in-noti u l-istejjer u jieħdu mqar talima waħda. Inħalli f'idejk biex tikteb litra. Dummikil jien m'għandix ħinx naħli. Din ħolma fantastika u ma tistax isseħħ. Aħna għax nippruvaw ma ser nitilfu xejn. Nitilfu żmien għax il-ħin li naħlu biex tinkiteb litra nistgħu naraw ħal xi ħaġa oħra iktar utli. Taqtax qalbek, kultant il-mulej jaf jagħmel il-mirakli anke llum. Ejja mmorru nuru l-ktieb lil sħabna l-katekisti l-oħra li ħadmu magħna biex din il-ħolma ssir realtà. Fil-fatt, il-ktieb veru daħal fis-sillabu tal-iskejjel ta' snajja. Iva, għax fuq insistenza ripetuta ta' Dummikil, inkitbet litra u ftit ġimgħat wara il-qasam tal-Mużew tan-Nadur irċieva risposta li fiha ġie marraf li t-talba tiegħu kienet intlaqet. U hekk tħejjija għal ħajja tax-xogħol sab postu fuq il-bankijiet tal-iskejjel ta' snajja ta' Malta u Għawdex. Għal xiex qed jirreferi b'dan it-titlu? Ħin prezzjuż quddiem li mgħallem. Għax Dummikil kellu l-drawa qaddisa li kuljum wara li jkunu spiċċaw il-funzjonijiet tal-Knisja u wara li tkun daqqet tal-imwiet kien jintasab quddiem is-sagrament u joqgħod jitlob hemm waħdu. Iżda mhux dejjem kien jibqa' waħdu għax xi żgħażagħ kienu jfittxuh propju hemmhekk. Imma la kienu weħidhom int kif taf id-dettalji? Għax matul is-snin il-ħajja laqgħetni mawħud li rrakkontaw propju dak li ġara fil-Knisja tan-Nadur
Meta dawn it-tagħlin marru jkellmu lil Dum Mikiel. Qaluh lili jew smajtu minn terzi wara l-mewt ta' Dum Mikiel. Għax kienu jafu li int ħabib tiegħu. Eżatt, u ma qaluhx fil-qrar. Anzi, l-istejjer li se nirrakkontalek qaluhom quddiem oħrajn. Jien smajt uħud minnhom ukoll. Però xorta mhux se nagħtik dettalji personali biex dawn it-tagħlin jibqgħu anonimi anki għalik. U se nibdel l-ismijiet avolju ma' ġrajiet li għandhom 20 ta' snin. Dum Mikiel, nista' nkellmek minuta? Għaddi Franz, ili ftit ma narak. Kont imħabbat ħafna fl-aħħar ġimgħat għax qed nirranġa biex insifer. Fejn ħutek fi New York u xek? Iva, huma għamlu li tajjeb. Jekk ma jinqala xejn, se nitlaq 15 oħra. Is-safar hija okkażjoni sabiħa biex tissaħħaħ kemm spiritwalment kif ukoll materjalment u finanzjarjament. Imma jekk ma toqgħodx attent tista' tkun okkażjoni ta' falliment. L-għażla hi fidejk. Veru, għax kien hemm insifer u stana. U kien hemm insifer u ġilura bla solt. Ftaqar mhux biss materjalment imma anke spiritwalment. Għalhekk għedlek li l-għażla fidejk. Għandek vantaġġ li ser tkun qrib ħutek u dawk naf kemm huma bil-aqal. Bil-aqal ħafna. U aħna niftehmu ħafna ma' xulxin. Tant l-aħjar. Qis li minkejja l-ħafna xogħol li jista' jkollok ma tħallix il-laqgħa tal-weekend mal-mulej. Sib tiegħu ħadd bla qudiesa ifaqruk spiritwalment. Ftakar li Ġesu ta' Għawdex qiegħed ukoll fi New York. Jien hawn qatt ma nfellaq il-quddiesa tal-ħadd u ser nipprova li hemm nagħmel l-istess. Ħuti wkoll jgħidu li ma jitilfuhiex. Ġesu jgħinek tgħix dan il-proponiment. Qis li żomm kuntatt ma' ommok u ma' missierek. Ftakar kemm batew biex rabbewkom. Issa li għandna t-telefon inkun nista' nċemplilhom ta' spiss bħalma jagħmlu ħuti. U x'int tkun sejjer fuq il-vapur qabel tħalli l-Għawdex, għati daqqatajn lejn dik l-istatwa tal-Madonna li hemm fis-sies ta' taħt il-kappella tal-Lord. Ejdilha Ave Marija u itloba tħarsek fir-ruħ u fil-ġisem. Din ġili jettilna fil-laqa taż-żgħażagħ. U anke meta niġu lura, nerġgħu ngħidu Ave Marija oħra u nirringrazzjawha li ħarsitna. Għandek memorja tajba, Franz. Prosit. Jimportan kif jien hawn inqer għax ili ftit. Bil-qalb kollha. Ġib siġġu ħdejja. Tkun imbirek. Issa se ngħid talba f'ismek. Mulej Ġesu, ħares dejjem lil ħabib tiegħi u tiegħek Franz mill-perikli tar-ruħu tal-ġisem. Urih li inti tinsab New York daqskemm tinsab Għawdex. Amen. Dum Mikiel, nistgħu ngħidu l kelma? Ara Paul, din Mary u xek. Ekku, jiena u Mary ser niżżewġu 3 xhur oħra fit-tieni Sibt ta' Ottubru. Għażiltu xahar sabiħ, ix-xahar tar-Rużarju. Jalla din it-talba tkun it-talba tagħkom mal-familja. Jekk ma tistgħux tgħidu r-Rużarju kollu, almenu ibdew għidu mqar posta kuljum. Nippruvaw Dum Mikiel, għax il-ħajja tal-lum maġla wisq. Imma għandna nsibu ftit ħin għal-mulej u xek. Fiex nista' naqdikom? Aħna nixtiequ li tkun int li tqazzilna f'jum it-tieġ. Aħna beħsibna ntejġu fil-kappella tal-Lord. Ser ikun tieġ familjari bi ftit mistednin. U billi nafu li jindevot ħafna da din il-kappella xtaqna li żewġna jint. Veru, dak il-post jiġbidni immens. Tinsiex Dum Mikiel li inti ġi minni. Il-bużnanniet tagħna kienu waħwa, hekk qalt lin-nanna. Ekku, mela għandek dritt li titlobni nqaddislek f'dan il-jum tant għażiż għalik u għal Paul.
U intu kol iċ-ċeplin tagħna tal-youngsters, allura iktar u aktar għandek taċċetta it-talba tagħna. Inqazzilkom tibżax jekk is-Sinjur Alla jrid. L-arusa tiġi minni u l-arus plejer tal-youngster, allura xieraq li ma ngħidx le. Kont naf li ser taċċetta. Inti imbagħad tibgħat li dettalji dwar il-ħin. Ma tafx, dak ikollok id-dettalji kollha. L-importanti li tħalli s-serata ta' tieni s-sibt Ottubru vojta minn impenji oħra. Imma imbagħad ma niġix għall-festa tat-tieġ. Inti hija imqar ftit fil-bidu u mbagħad taħrab baxx. Niġi ftit u nitlaq għax fis-serata tas-sibt ikolli ftit impenji oħra. Għamel preżent u mbagħad oħroġ ħelu. Emnuni, is-sibt nippreferi li nintasab hawn għax forsi jkun hemm xi żagħżugħ li jkun irid iqerr u jekk nibqa' magħkom ifittixni u ma jsibnix. Nifmek. U li qed issemmi l-qrar nixtiequ li aħna nqerru wkoll. Bil-qalb kollha. Niġu għada f'dal-ħin għax illum baqalna xi qadjiet oħra. Ejjew meta tridu, int Paul, taf x'ħin issibni. Naf. Mela benedizzjoni. Berikna għax it-tieġ iġib miegħu ħafna xogħol u taħbint. L-importanti mhux it-tieġ, dak jiġi u jmur, għatu iktar importanza lil ħajja ta' żwieġ. Imma ma rridx inżommkom bid-diskors. Tkunu mberkin u jalla l-Mulej Ġesu u Ommu Marija iħarsukom u jenukom tibnu familja nisranija. Ejjew intennu din it-talba li ser nagħmel fisimkom. Mulej Ġesu u Ommna Marija, enuna nibnu familja nisranija flimkien. Mulej Ġesu u Ommna Marija, enuna nibnu familja nisranija flimkien. Min jaf kemm kellu stejjer bħal dawn Dum Mikiel? Xieren, id-dettalji ma jafhom ħadd li f'Dum Mikiel u l-Mulej. Din x'inhi tgħid? It-tsija riditni kanonku. Dak mument ħelu f'ħajjed Dum Mikiel. Ħanejdulek fil-qosor. Dum Mikiel mara nsitu għax kien ilu ftit ma jara u tad-dar qalulu li ma tantx kienet tiflaħ. Sija, jien Mikieli. Ara Dum Mikiel, kemm qed nieħu pjaċir narak? Skużani li ma niġix iktar ta' spiss, imma minn ħaġa l-oħra. Ommok tgħidli kemm inti mħabbat? Insomma, imħabbat. Minix naqta ġebel f'xi barriera għax-xemx tafx. Kollux fih tiegħu? Min jaqta l-ġebel ibati, immin tidbati wkoll. Biex tallem is-seminarju trid tkun ippreparat, trid tistudja. U li tallem dawk il-ġuvnotti anqas ħaġa faċli? Allura, kif huma tagħkom? Kulħadd tajjeb hux? Kulħadd tajjeb għal grazzja t'Alla u ommi tgħid li l-koll aħna f'abdietna għax bil-borma li tagħmel għalina kienet titma' fratellanza sħiħa. Ommok ħawtiela u qatt ma qatet qalba mix-xogħol. U missierek kif inhu? Missieri dejjem l-istess ħajja. Joħroġ mid-dar meta x-xemx tkun għadha kemm tfaċċat fix-xefaq u jirritorna tard fil-għaxija mimli terra, tgħid ommi. X'tistenna minn bennej li jiġi lura bil-ġlekku l-ingravata? Ekku. Allura, kif int? Dan l-aħħar kont ftit ma niflaħx. It-tabib qalli li niżlet li l-pressjoni. Issa veru qegħdin tajjeb. Ir-raġel bil-pressjoni għolja u tiegħi baxxa. Qedlu biex jagħtini ftit minn tiegħu. Ħalli tiegħu tonqoslu u tiegħi tiżdiedli. Ara x'qallek it-tabib u bdieħ. Inkella nkun ġibtu għal xejn. U tfal, kulħadd tajjeb ukoll. Issa ma tantx għadhom tfal, uħud miż-żewġa u bin-neputijiet. La ġibthom fid-dinja dejjem tfal jibqgħu għalik. Kollha jaħdmu u b'saħħithom. In-neputijiet ġieli jinkwetawhom xi ftit? Tas-soltu, meta konna żgħar aħna naħseb li konna xi ftit imqarbin ukoll. Tfal u bejjem għali dejjem, kien jgħid missieri. Xali, it-tfal huma barka kbira fil-familja. Ekku, barka kbira. Avolja xi ftit inkejja ma tonqosx. Dum Mikiel, kif aħna waħedna? Nixtieq ngħidlek kelma. Etta wkoll lill-ommok
imma ftit tatni wiċċ. Qalt li fuq hekk ma tkellmikx għax ma ssibx raġun. Jaqaw, fuq ix mela qed tixlini l-għażiża ommi. Anqas naf kif ser inġibilek. Ġiba kif trid immissa daħħaltni f'kurzità. Għax sikwit nisma li dak il-qassis laħaq kononku, dak kappillan, dak monsinjur, u int bqaj dejjem Dum Mikiel. U hekk nixtieq li nibqa' ħajti kollha. Imma tridx inbidlu d-diskors, għax bħalma qaltlek ommi ma tantx nieħu gost nitkellem fuq hekk. Skużani taf, imma jien kieku nifraħ jekk tilħaq xi ħaġa u kont nagħtik rigal sabiħ ukoll. Ħallik mir-rigali itlob ħafna lija biex inkun strument f'idejn il-mulej ħalli jsir il-ġid f'dawk li l-ħajja tlaqqani magħhom. Ejja miegħi ġewwa, għax għandi ftit rummien u bittieħ. Wassalhom li lill-ommok. Ma tarax, neħodhom lilek biex nikluhom aħna? Dawk diġà taf bihom ommok u kienet ser tibgħat lil xi ħadd minnkom għalihom. Mela, grazzi ħafna. Nitlob għalik, mhux minħabba r-rummien u l-bittieħ, imma bidmir għax inti jitzija. Ejja miegħi, ħalli nnewwilhomlok. Grazzi ħafna. Dum Mikiel qatt ma ħabbel moħħu fuq titli? Ma nafx rid jgħid bija din. Xi kliem hemm? Front page cover. X'gost fismek Ġesu. Għax Dum Mikiel għamel madwar 10 snin. Jikteb artiklu dwar il-Miliet Nisrani li fih Ġesu tarbija kien jieħu l-post tal-unur. Kien jibatu bħala kontribuzzjoni għas-suppliment tal-Miliet li kienet toħroġ il-gazzetta Times of Malta ftit ħdud qabel din il-festa. U kienu jġibuhulu? Fl-ewwel paġna bi prominenza kbira. U Dum Mikiel kien ikun fis-seba' sema bil-ferħ, mhux għax jar ismu fl-ewwel paġna, imma x'kien jemmen li isem Ġesu se jkun magħruf u forsi wkoll maħbub mill-eluf ta' qarrejja li kellha l-gazzetta. Għax għal Dum Mikiel il-Miliet kien il-festa tal-Verbum Dei u miliet li jwarrab il-Ġesu ma jibqax festa nisranija imma jsir manifestazzjoni pagana. Anki din ambigwalija? X'hemm miktub? Festa ta' ferħ. Għalli ma festa qed jirreferi għall-imnarja? L-imnarja kien iħobba, iżda ma kienx qed jirreferi għal din il-festa, imma l-laqgħa annwali li kienet se ssir f'xi qasam mużewmin. Kienet tkun serata ta' ferħ li fiha l-membri tal-mużew kienu jieħdu xi ħaġa tal-ikel, xi ftit ħelu u xi ġelat tajjeb, u Dum Mikiel kien ikun mistieden biex iwassal messaġġ qasir. Kien iħobbu l-mużew Dum Mikiel? Kien iħobbu ħafna u s-soċjetà f'Għawdex hija midjuna lejh għax ta' ħafna sigħat ta' ħidma pastorali, speċjalment fil-qasam tan-nadur. Fil-mużew kien iħossu at home. U anki il-mużew kellu stima kbira lejh. Is-superjuri lokali u Maltin kienu jaħilfu bih. Kellhom rispett kbir lejh, tant li anki wara mewtu il-Mużew tan-Nadur iddedika ir-raba' ktieb il-ħbieb isejħu bl-istejjer lilu. U dan ferm qabel bdiet il-kawża tal-beatifikazzjoni ta' dan il-qassis twajjeb. Qabżit li din id-dedika, imma nsiba għax għandi s-set kollu ta' dawn il-kodba li semmejt. Fid-dedika hemm referenza għas-sosten li Dum Mikiel dejjem għaddielhom u Alla jnuna li tom meta l-pis dert il-wisq għal spallejhom. Mela tassew kien ħaqqu dedika? Kien ħaqqu ta' bilħaq. Fl-aħħar mill-aħħar kienu li wellet il-fuljet il-ħbieb isejħu. X'trid jgħid bih dan il-kliem? Aqrajuli. Okkażjoni tad-depp li nkun fost l-adolescenti li meta joffri li superjur ma nitlifix żgur. Aktarx li qed jirreferi għal meta s-superjur ta' xi qasam mużewmin kien jistiednu biex imur ikellem lil klassi tal-Mażulin. Min huma l-Mażulin? Wax isejħulhom hekk? Jissejħu Mażulin għax huma stess ikunu għażlu li jkomplu jitalmu wara li jkunu għamlu l-griżma. Dawn huma adolescenti fl-ewwel klassijiet tal-iskola sekondarja. Is-superjur qalli biex flimkien namlu fila leħen il-maħbub.
Min ser jgħidli għaliex kliem Ġesu Dun George kien jirreferi għalih bħala leħen il-maħbub. Għax fuq il-montanja Tabor il-leħen qal, danu ibni il-maħbub li ilu jisimew. Prosit, Peter. Eżatt. Mela dawn is-sentenzi li ser ngħidu huma leħen il-maħbub Ġesu. Tinsewx li b'rispett lejn il-persuna ta' Ġesu min ikun ser jgħid xi sentenza iqum bil-wieqfa u jagħmel sinjal tas-salib fuq moħħu, fuq xuftejh u fuq qalbu biex nuru li Ġesu u f'moħħna, fi kliemna u f'qalbna. U fil-bidu tas-sentenza itenni l-kliem. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jgħid min ser jibda. Nibda jien. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jgħid itolbu u taqilgħu, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom, għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Kliem sabiħ li jimlina tama li l-mulej dejjem lest jismana. Irib dejjem tagħna biex ma nħossuna qatt waħedna. Forsi mhux dejjem jismana x'ħin irridu aħna, imma in his time jismana żgur. Ejdinna sentenza, Martin. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jgħid, jien hu ir-rajiet tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Aħna x-xurtjati għax għandna raj li jħobbna u jieħu ħsiebna. U jekk xi darba inwarbu mill-merħla, jiġi jfittixna ħalli nerġgħu insibu postna man-naċ l-oħra tal-merħla. Min ser jgħid xi sentenza oħra? Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jgħid, għalhekk la tħabblux raskom għal għada għax għada jitħabbat għalih innifsu biżżejjed għal kuljum it-taħbit tiegħu. Ġesu kien psikjatra ta' ħila għax ħafna nies iġorru t-tabija tal-bieraħ u ta' għada fuq spallejhom u għalhekk iħossuha majjenin. Imma jekk nieħdu t-tabija ta' jum wieħed, inkunu nistgħu nġorruha bla ma naqtgħu nifisna. Dan tifhmuh iktar meta tikbru ftit ieħor u ssibu li l-ħajja mhix dejjem wartu żgħar fija l-ħotob tagħha, imma la Ġesu lest li jenna ma naqtgħux qalbna, la llum u lanqas meta nikbru. Xi sentenza oħra? Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jgħid, jien hu d-dawl tad-dinja, min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam imma jkollu d-dawl tal-ħajja. Ġesu u id-dawl tas-sew, għax kliemu jibqa' jagħmel sens tul iż-żminijiet kollha. Għandna garanzija li min jimxi wara Ġesu ma jitfixkilx għax jimxi fid-dawl. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jgħid dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Min dan nintarfu li aħna skulari ta' Ġesu mill-imħabba ta' bejnietna. Għax il-messaġġ ta' Ġesu u messaġġ ta' mħabba, għaqda u paċi. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jgħid, ejja għandi, intom imtaqlin u mobbijin u jien inserraħkom. Erfgħu il-madmat tiegħi u fuqkom u talmu minni, għax jien qalbi ħelwa u umli u intom issibu mistrieħ għal ruħkom għax il-madmat tiegħi ħelu u l-pis tiegħi u ħafif. Proset tas-sew, Daniel. Kemm jagħmlilna kuraġġ kliem Ġesu? Jistedinna biex meta nkunu mdejqin fuq xi ħaġa infittxuh u hu jsabbarna. Dan il-kliem tridu tibqgħu tiftakruh għax jagħmel iktar sens f'ħajjitkom meta tikbru ftit ieħor u l-ħajja iddewwaqkom xi ftit mill-problemi tagħha. Irridu nibqgħu niftakru li jekk immorru għand Ġesu niksbu serħan il-qalb u niftakru li qalb Ġesu i qalb ħanina li tħobbna tadirna fl-iżbalji tagħna u lesta tweżinna f'mixjietna lejn is-sema pajjiżna. Dum Mikiel, immissa daw ħafna snin minn meta Ġesu għalilna dan il-kliem, issib nies li jgħidulek li dak il-kliem m'għadux xogħol tal-lum. Joseph fil-kotba mqazza insibu li Ġesu hu l-bieraħ, illum u għal dejjem. U Ġesu nnifsu qalilna li s-sema u l-art jgħaddu imma kliemu ma jgħaddix. Kliem Ġesu jibqa' dejjem ħaj, ma jmutx, ma jiddajjefx. Kien jgħod għan-nies li semgħuh fil-Palestina 2000 sena ilu u għadu jgħod tan-nies tal-lum u jibqa' jgħod sa tmiem id-dinja. Għandkom xi sentenza oħra
għax qed isir il-ħin. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jgħid, għażnu ġid fis-sema fejn la s-susa mat-tem, anqas is-sadit ma jħassar u fejn il-ħallilin la jiftħu u anqas jisirqu għax fejn ikun it-teżor tiegħek hemm tkun qalbek. Jalla t-teżor tagħna jkun Ġesu, ħalli nħobbu l-futbol, il-baħar, il-ħbieb, xi ġelat tajjeb, xi pizza bnina, imma f'ih qalbna jrid ikollna imħabba speċjali lejn Ġesu, l-ikbar ħabib tagħna, teżor tas-sew li ma jispiċċax għax jibqa' magħna anke lil hemm il-qabar. Dum Mikiel, sar il-ħin għall-assenjatur. Assenjatur x'inhu superjur? Assenjatur u t-talim li aħna l-kbar nitalmu flimkien, għax Dun George kien jgħid li ħadd ma jagħti minn dak li m'għandux. Lina l-kbar ridna niltaqgħu u nitalmu biex inkunu nistgħu nagħlmukom. Min jaf, forsi l-mulej tefa' żerrija f'qalb ta' xi wieħed minnkom biex il-qoddim tkunu tagħmlu parti minn dan l-assenjatur u ssiru soċji ġodda, ħalli l-messaġġ ta' Ġesu jibqa' jitwassal fi qlub tfal u żgħażagħ oħra li jżuru l-oqsma mużewmini. Hekk Ġesu, it-teżor li tkellimna dwaru fil-lezzjoni tal-lum, ikun iktar magħruf u maħbub. Ngħidu t-talba Dum Mikiel. Ninġabru fil-preżenza ta' Ġesu, tal-invisible guest, u nitolbu flimkien it-talba li għallimna Ġesu nnifsu. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. L-għaxqa ta' Dum Mikiel li jitkellem dwar Ġesu. It-teżor tiegħu. Jitkellem fuqu, jaħseb fuqu, jgħallem fuqu u joħlom biex isib mezzi ġodda ħalli xandar ismu ma' dawk li l-ħajja tlaqgħu magħhom. X'rid jgħid bih dan il-kliem? Ara Juli. Inġarrab kull mistħijanik imma post tiftar fis-sqaq. Din marbuta mal-laqa taż-żgħażagħ li kienet issir fil-Mużew tan-Nadur nhar l-ewwel sibt tax-xahar. Għax bħalma ġaetlek, Dum Mikiel kien ferħan ħafna b'din il-laqa. Diġà semmejnija meta tkellimna dwar il-ftuħ tal-mużew il-ġdid. Eżatt. U għalhekk kull ewwel sibt tax-xahar kien jgħaddi fil-ħwienet jistieden għall-laqa liż-żgħażagħ li jkun hemm. U mbagħad jintasab ftar fis-sqaq tal-mużew ikompli jfakkar lill-ġuventur li jkunu għaddejjin minn hemm fil-laqa tagħhom. Kieku jien tgħid kemm kont nistħi, isek qed titlob il-karità. Dum Mikiel kien jistħi wkoll, imma x'kien jemmen f'dan l-appostolat kien iġarrab kull mistħija għal mulej. U dan xahar wara xahar għal bosta snin. Saħħa Dum Mikiel, il-lejla ma nistax niġi għax miftija ma' sħabi. Għandna barbecue. Tkun dar boħra, tkun imbirek. Ħudu gost fil-barbecue u toffendu lil ħadd, la lil Ġesu u lanqas lil bnedmin. Ara Dum Mikiel, tidher qed tistenna. Nistenna xi wieħed bħalek, għax illum għandna l-laqa taż-żgħażagħ tal-ewwel sibt. Iva bilħaq, grazzi tal-fuljet, nieħu pjaċir naqrah u ommi u ħuti jaqrawh ukoll. Komplu waqrawh jagħmlilkom il-ġid. Ħammur għandi qadja żejra nagħmilha u jekk ma nittardjax niġi għall-laqa. Tkun imbirek u sellili għal ħuk Tony. Ili ftit ma narah. Dak is-sarus imħabba tax-xarrejn oħra ser jiżżewweġ. Ejdlu li saqsejt għalih. Smajtu jgħid li jrid jiġi jkellmek. Jaf fejn isibni. Dawn Dum Mikiel jien ġibtom xina għaddejt il-ħanut fejn konna nixorbu u stedentna kienu se jibqgħu hemm. Imbagħad għedtilhom li taċċajt toqgħod tiġi tgħidilna u aħna jisna ma nagħtux kasek. Mela Dum Mikiel, għatih rigal speċjali tal-li ġabna miegħu. Ir-rigal jagħtihulu l-mulej li ma jħalli lil ħadd jgħaddih fil-ġenerożità. Idħlu isimgħu xi ħaġa ta' ġid. Tiswilkom biex tgħixu ż-żożija tagħkom iktar ferħanin. Dum Mikiel, għadak tistat? Nistat bit-tama li naqbad xi żagħżugħ bħalek. Ara vera, qisu bil-mamur, kull meta jkollna l-laqa tinqala xi ħaġa biex itallifni li niġi. Jekk kellek intenzjoni li tiġi, qisek ġejt, għax quddiem il-mulej kull xewqa sinċira issir qisha mwettqa. Ħankompli Dum Mikiel, għax vera maġġel.
Kompli, għadek tistudja l-nersux. Iva, dal-waqt nibda naħdem l-isptar biex nagħmel ftit prattiku. Ħossieb li l-morda titrattawhom qishom kienu Ġesu nnifsu. Għandek vokazzjoni nobli. Tinsix għalilna li mallem dak li tagħmlu mal-oħrajn qed tagħmluh miegħi. Dum Mikiel, il-predikatur wasal biex jispiċċa. Ejja jgħidilhom kelma tal-aħħar. Ġej. U din xirrit jgħid bija. Ma nifimx fih imma għalija u mezz ta' postolat. Referenza ċara għal meta kien chaplain tal-Youngsters, it-tim tal-futbol tan-Nadur. Dum Mikiel ftit kien jinteressaħ il-futbol, imma kien ferħan li hu chaplain tal-Youngster u rari kien jitlef l-okkażjoni ħalli qabel il-partita jkun mal-plejers biex jgħidu talba flimkien. Dam chaplain fuq 25 sena. Għax bekk kien joħloq relazzjoni mal-plejers. U dawn kienu jaħtfu l-okkażjoni biex jieħdu xi parir, jew erru. Insomma, li qassis iżomm relazzjoni maż-żgħażagħ dejjem impenn importanti fil-ħajja pastorali tagħna. Din għal min qed jgħid. Għandu hawn din in-nota qasira. Illum miet qaddis u hemm id-data. L-unika nota bid-data li ltqajt magħha sa issa. 19 ta' frar 1985. Referenza għal mewt tas-Superjur Salvo Buttigieg li kifetlek kien l-ewwel superjur tal-qasam tal-Mużew tan-Nadur. Meta kont qed inqaddes fil-funeral tas-Superjur Salvo, ħassejtni li qed nipparteċipa f'funeral ta' bniedem qaddis. Salvo ħadem immens meta l-qasam tagħna kien fil-bidu tiegħu. Kemm dam superjur tal-qasam tagħna? Mill-bidu tiegħu fl-1947 sas-sena 1964, 17-il sena ta' ħidma sfiqa u b'intenzjoni rettissima u purissima. Għalih ma hemmx ftaħir u onuri imma biss il-ġieħ tal-mulej. X'kien ix-xogħol tiegħu? Għal-bidu kien raj u bidwi fl-istess ħin. Imbagħad għamel żmien jaħdem ir-rabat u wara li spiċċa mix-xogħol kien jiġi dritt lejn il-qasam flok imur jistrieħ ftit id-dar u jibqa' fil-qasam sa tard bil-lejl. Mela ra kemm kien ikun għajjien? Iva, ġieli kien ikun għajjien mejjed, imma xorta kien jiġi, anke fil-festa tal-qala kien jiġi ukoll u ma' tfal u żgħażagħ imur passiġġata aktarx fil-bajja ta' San Filip li dak iż-żmien kienet ħadet l-isem bħala l-bajja tal-mużew. Xi ħadd darba qalli li Salvo kien dilettant kbir tan-naħal. Mhux dilettant imma espert. Tisimgħu jitkellem fuq in-naħal taraf kemm hu kbir il-mulej fil-ħolqien tiegħu. Għax Salvo kien kapaċi jara lil Alla f'kollox, anke f'ferħ naħal. Jgħidu li qatt ma kien jissaħħan, kien bniedem kalm ħafna. Kalma qaddisa, mhux kalma ta' traskuraġni, fejn jara l-ħażin, kien kapaċi jikkoreġi, imma mhux blajjat u t-teddit. Kien iħobb jgħidilna, dak li tistgħu tagħmlu bl-imħabba għamluh, u dak li ma tistgħux tagħmlu bl-imħabba ħalluh. U x'għamel wara li spiċċa mill-qasam tan-Nadur? Mar superjur il-qala, raħal twelidu u għamel hemm kważi 20 sena. Il-pjaċir tiegħu jitkellem fuq Ġesu u fuq l-iskrittura li tagħha kien espert għax kien jaqra kuljum u jixtri kotba u kummentarji fuqha. Jien, anke bħala saċerdot, ġieli tallimt minnu. Imma x'se jaħtlu qaddis? Għax hekk kien, għalih kien hemm biss il-mulej. Fismu kien jaħdem u jgħallem. La kien jixxenna għal ftaħir u anqas għall-unuri. Il-flus ma kienu jfissru xejn għalih. Jaħdem fi skiet u jitlob bil-qalb. Insomma, kien iġorr lil-mulej miegħu kull fejn ikun. Kont tħoss li hu bniedem viċin ħafna ta' Ġesu. Għalija kien ta' eżempju kbir. Għalina tan-Nadur kien benefattur. Benefattur ewlieni ma' Superjur Emanuel Bianco, Gianni Xkembri, Abel Giglio, Salvo Camilleri u oħrajn. Kollha nies li ħallew warajhom ħafna eżempji sbieħ.
Leħen il-qampina jurina li sar il-ħin biex niltaqgħu mal-Invisible Guest. U xek, Dum Mikiel. Ekku, invisible imma alive and active. Ninġabru u l-lejla namlu talba speċjali biex dan il-bniedem qaddis ikompli ħares dan il-qasam li għalih u tant stinka u bata. Għal xiex qed jgħid Dum Mikiel għandu s-sentenza nissel f'qalbi imħabba kbira biex il-parroċċa tiegħi issir id-dinja. Għax f'ħajtu Dum Mikiel twebbel ukoll li jagħti semu fl-artijiet tal-missjoni. Aktarx li din il-ġibda missjonarja Dum Mikiel ħada meta kien mar ma' grupp ta' emigranti l-Awstralja. Kienu jmorru jakkumpanjawhom tul il-vjaġġ bil-vapur li kien jieħu xi xahar. Ekk almenu għaluli xi qassisin anzjani. Għalulek sew. Dum Mikiel mar magħhom. L-esperjenza tal-Awstralja swiet ħafna tbatija għal Dum Mikiel għax fi żmien li għamel hemm marat u għamel żmien l-isptar. Imma l-mulejn qiegħda b'dik li deret disfatta bħala żerrija għal-futur. Ħoloq f'qalb Dum Mikiel ix-xewqa li l-parroċċa tiegħu issir id-dinja. Jgħidu li fl-Etjopja spiċċaw arrestati. Dum Mikiel għajla kien jitkellem fuq dal-episodju. Naħseb li beżaw li jekk jixxandar aktarx kien ikun hemm xi żgħażagħ imħajrin għal din l-esperjenza missjonarja li jaqtew qalbhom u jibżew. Il-biża' mhux għal qafejjieda l-volontarjat? Il-biża' li jispiċċaw f'xi ċella kien inissihom kull ħsieb li jingħadu miegħu f'dan l-appostolat. U x'kien ikun ix-xogħol li kienu jagħmlu tul din l-esperjenza? Min kollox. Xogħol materjali bħal bini u tikħil fid-djar tal-foqra, kura lil morda u lil imwarbin, żjajjar fi sptarijiet immexxija minn xi sorijiet, għajnuna lil bdiewa f'xi għalqa li kien ikollhom. Insomma, kienu jagħtu servizz lil dawk l-aktar vulnerabbli. Int qatt mort miegħu? Le qatt ma mort. Imma nista' nirrakkontalek x'intqal f'waħda mill-laqat li kienu jsiru ftit wara l-wasla tagħhom fostna. Dilli se nkellmek dwarha seħħet ftit ġranet wara l-esperjenza tal-grupp fil-Peru. Forsi se nħallaġ xi dettalji ma' xi esperjenzi oħra. Taħlita ta' esperjenzi imma l-istess suġġett. Dum Mikiel u l-grupp tiegħu tal-missjoni. Ekku. Mela Dum Mikiel u sħabu kienu qed jevalwaw dak li sar u jiftehmu x'jista' jsir fis-snin li ġejjin. Naħseb li taqblu miegħi li din tagħna kienet esperjenza sabiħa. Fil-fatt, meta wasalna lura, xi ħadd aktarx biex jiġbid li saqajja qalli kemm ikkonvertejt nies Dum Mikiel. U jien qedlu wieħed żgur lili nnifsi għax dawn l-esperjenzi iktar jagħtuna milli nagħtu aħna lin-nies tal-post. In-nies ħadu pjaċir bina u wrawna kemm apprezzaw il-preżenza tagħna. Jien għadha f'qalbi dik il-lejla l għamilna flimkien femdejna ġibu f'moħħna l-knejjes kollha tgħawdex u niftakru li taħt kull waħda hemm Ġesu. Esperjenza spiritwali tremenda fl-Amazon. Is-Saturday Night Fever. Mhux fever vojt li jisvojtalek bwietek u jħallik b'hangover, imma fever ta' veru li jimlilek qalbek bil-paċi. Mhux paċi bħalma tagħti d-dinja, paċi frott id-batija, għax kull ħidma pastorali hemm fija element ta' tbatija. No redemption without blood. Jien kont niskanta bija nnifsi, id-darftit li xejn kont immit idejja għax-xogħol manwali imma l-Peru tallimt inkaħħal. Insomma, tallimt kaħħal ftit esaġerata, għax alla ħares il-bajada jkaħlu bħalek għax kieku jispiċċew bla xogħol. Imma għan-nies tal-post kienet biċċa xogħol sew. Ejdlu Dum Mikiel, ejdlu fil-fatt ix-xieħ li kaħħaltu l-ħaj tal-Gorbox li fih kien jgħix qalli buen trabaħo, Dur Raymond qalli li tfisser biċċa xogħol tajba. Dak kien jagħmlek il-kuraġġ, forsi l-kliem ifisser xi ħaġa oħra. Le, buen trabaħo tfisser biċċa xogħol tajba. Mela issa ħalli x-xogħol ta' teacher u jibda kaħħal. Jien hemmhekk l-ewwel darba l ħawwilt il-patata. Dan ieħor sar bidwi minn Skrevan. Għall-informazzjoni tiegħek, il-patata ma tħawwilix imma tiżraħħa. L-aqwa li kont nagħmel il-ħofra u nitfa' il-patata fija. Dik mhix ħofra ħabib,
Dik jgħidula bejt. Bejt fejn titlommi tonxor il-ħwejjeġ. Jien għadni niftakar, meta konna qed naqsmu dik ix-xmara fuq full-akkar iqa u dejqa u bżajt li ser naqa'. Rajtek imbezza u tlabta għalik. Imnalla għax kieku waqajt fl-ilma. Kont ixxarrab żgur. Dan l-ispirtu ta' ferħ li qed naqsmu flimkien u xieda li l-mulej kien magħna tul dawn il-ftit ġimgħat li għamilna l-Peru. U meta konna niltaqgħu fil-għaxija u nitolbu flimkien, donnu kont inħoss aktar minn qatt qabel il-preżenza tal-mulej. Għax aħna il-kol nemnu li dak li namlu mal-oħrajn qed namluh mal-mulej. U dan il-ħsieb jimlina bil-ferħ tal-Evanġelju. Niftakar darba aħna u ġejjin fuq il-vapur minn Sqallija l-Malta. Kont staqsejt ġuvni barrani what is happiness? U dan qalli happiness is drinking beer. Iżda ftit wara kien qed jirremett il-birra li kien xorob, il-ferħ tal-mulej u iktar dejjimi. U inta dik ma qaxxartix il-leħja Dummikil. Dik issa tibqa' hemm sa jum il-missjoni f'Ottubru. Issa fil-laqgħa li ġejja nikdbu xi idejat li jistgħu jiġuna biex l-esperjenzi ta' snin li ġejjin iħallu iktar frott u jkunu organizzati aħjar. U fejn biħsibek tmur Dummikil sena oħra? Għadu kmieni wisq, imma fil-laqat li ġejjin ngħidilkom x'qed nippreparaw u fejn għandna stediniet biex immorru. U mbagħad niddeċiedu flimkien. Tridux issa ngħidu t-talba tas-soltu. Tejda int John. Bil-qalb kollha. O Ġesu feddej tal-bniedem li jażid it-triq tat-tbatija u l-mewt tas-salib biex issalva l-irwieħ. Għatina li nifmu sewwa kemm il-prezzjuża r-ruħ tal-bniedem. Anqal fina spiritu missjonarju u l-ħeġġa biex nagħtu s-sem tagħna fil-ħidma għat-tixrid ta' saltnatek. Amen. Amen. U hekk Dummikil u l-grupp tiegħu żaru bosta pajjiżi. Fuq medda ta' snin marru l-Kenja, l-Eġittu, l-Etjopja, il-Brażil, il-Peru, il-Pakistan, l-Indja. Insomma, marru fi 3 kontinenti iwasslu l-messaġġ permezz tal-kelma, tal-eżempju u tal-preżenza. Tiskanta x'jista' jsir meta jkun hemm l-ispirtu tal-mulej mal-inizjattivi li nieħdu? Din it-talba naħseb li hi marbuta ma' xi inizjattiva oħra. X'tgħid it-talba? Taqra għamel jinissel f'qalb dawn iż-żgħażagħ imħabba lejk biex ikunu strumenti denji tiegħek. Dik talba li Dummikil kien itenni meta nħatar direttur spiritwali tas-seminarju. Min jaf kemm żgħażagħ seminaristi sabu r-refuġju f'dak li kien jgħidulhom Dummikil. Assis Twajjeb qalli li fid-direzzjoni Dummikil kien nissel fis-seminaristi il-preżenza t'Alla. Dak kien lan aħħari tiegħu, mhux biss fis-seminarju, imma tul ħajtu kollha. Xi ħadd darba qalli li ġieli mar jom ma' Dummikil l-imġar. Kienu jibqgħu jaqtfu l-barra sakemm tidher il-kopla tan-nadur. U mbagħad jgħidlu ara taħdak is-salib hemm Ġesu, ejja nsellmulu. Kont ser tgħidli xi episodju meta kien direttur is-seminarju. Ħan irrakkontalek episodji li qaluhom li dawk li kellhom ix-xorti li jirċievu d-direzzjoni tiegħu. Anki f'dawn bdilt l-ismijiet, biżgur ma jkunx hemm min jipprova jidentifika s-seminaristi li se jissemmew u jista' jkun li m'iniex eżatt f'kull dettall għax il niftit li smajthom, imma l-essenza tal-ġrajjem qiegħda. Dummikil, jien Joe nixtieq inkellmek ftit. Idħol Joe u għala il-bib warajk. X'għandek kemm tidher imħasseb? Kemm inħossni mħawwad Dummikil. Qatt ma ħassejtni hekk kemm ili s-seminarju. Għandi dubji seri għamilt għażla tajba meta dħalt hawn. Id-dubji huma parti mill-ħajja. Jiġu fuq kulħadd. Jiġu fuq il-miżżewġin, jiġu fuq is-seminaristi, jiġu fuqi, ħadd ma huwa eżenti minnhom. Imma dan l-aħħar id-dubji nħossom li rikbuni. Anqas qed iħalluni norqod. Ħażin, in-nuqqas tarqat mar tiġib u mhux tisħieħ fil-vokazzjoni?
Jien ma nixtieqx dubji, imma xorta jidħlu f'moħħi. Imma ġara xi ħaġa fl-aħħar jiem jew ġimgħat li huma forsi ħtija ta' dawn id-dubji? Iva, hemm tfajla fir-raħal li t-tislima u d-bissima tagħha donnom serqu li qalbi. Donna lavet first sight. Il-vera mħabba trid iż-żmien biex tissawwar u tissaħħaħ. Tiegħek forsi hi iktar fissazzjoni. Imma kompli. Donnu x-xitan qed jivvinta ċirkustanzi li kull weekend niltaqa' magħha. Ġieli waqaf tkellima? Le, imma donni hemm fija żewġ bnedmin. Wieħed ma jixtieqx jara u l-ieħor jifraħ x'in jiltaqa' magħha. Naf li qed ngħid kontradizzjoni imma hekk eżatt inħossni. Hemm donnu x'jiġbidni lejn tip ta' ħajja u fl-istess ħin ġibd oħra li tiġbidni lejn tip ta' ħajja oħra. U jien nissara fin-nofs. Joe, l-għażla ħarija tibqa' dejjem fidejk. Ngħidlek li Alla ħares issir qassis jekk Ġesu għażillek triq oħra. Mill-banda l-oħra, jekk il-mulej għażlek biex tkun saċerdot, ikollok qalbek mimlija ferħ u paċi f'din is-sejħa. Imma jien kif ser inkun naf x'irid minni Ġesu? Iż-żmien, it-talb u ftit direzzjoni juruk. Sa dan it-tant, ibqa' itlob, ibqa' oħroġ ma' sħabek is-seminaristi, ibqa' ilab il-futbol, għax jekk tingħalaq fik innifsek, id-dubji joktru u mhux jitwarbu. U jekk fil-weekend li ġej nerġa' niltaqa' magħha. Selmila s-soltu, għax in-nies iselmu lil xulxin. Imma tiqafx tkellima, inħallu ftit ġranet jgħaddu u nerġgħu nitkellmu. Sa dan it-tant nemmen li jiġparta quddiem għajnejk ikun iċċara xi ftit u tkun tista' tieħu deċiżjoni aħjar. Imma dan Ġesu għaliex iħallina ngħaddu minn dawn id-dubji. Sa ftit ilu konċert mis-sejħa tiegħi immissa id-dubji meta trattati bi ftit direzzjoni u b'ħafna talb isaħħuk biex il-qudiem meta jitfaċċaw tentazzjonijiet oħra tkun iktar sħiħ fil-fema tiegħek. Lili d-dubji ikisruni. Nixxenna għal-ħajja ta' żgħażagħ oħra li ftit jagħtu każ ta' sejħat u jgħixu kif iridu. Kull ħajja fija t-toqol tagħha, quddiem is-salib nitħadnu jew ma' l-għowda ta' Ġesu, jew inkella nippreferu l-għowda ta' Ġuda. Ġuda wasal għad-disperazzjoni waqt li Ġesu wasal għat-trionf. Intu jien ġa għażilna l-għowda ta' Ġesu, mhix għowda ħafifa. Nara lil dawn iż-żgħażagħ jgħixu bla ħsieb u xkiel, mhux bħali. Le, anke dawk iż-żgħażagħ iġorru wkoll it-toqol ta' salibhom. Kultant l-apparenzi iqarqu. Ejja nġorru tagħna b'rassenjazzjoni. It is costly either way. Imma jien ma nistax nibqa' ngħix hekk, maqżum bejn żewġ imħabbiet. Meta l-aħjar li nerġa' niġi nkellmek? Ejja meta trid. Jien dejjem hawn. Sa dan it-tant ser nitlob ħafna lik u nixtieq li ma tieħux deċiżjonijiet meta inti taħt emozzjoni għax aktarx li ma tkunx l-aħjar deċiżjoni. Mela ħallejtek terġa' tarani ma ddumx. Jekk is-Sinjur Alla jrid. Benedizzjoni. Tkun imbierek u bħal metlek itlob iżjed, ilab iżjed futbol, tkellem iżjed ma' sħabek. Insomma, kun Joe kif dejjem kont nafek. Ħanejt talba qasira fismek. Ġesu, uri jitriq li tixtieq li ħabibi Joe jaqbad. Dak li għażilt għalih int u żgur l-aħjar, għalih u għal ta' madwaru. Amen. Amen. Grazzi ħafna Dom Mikiel. Joe, ħalli l-bib miftuħ, ħalli jekk ikun hemm xi ħadd li jixtieq ikellimni, ikun jaf li qiegħed hawn. Okay. Dom Mikiel, jien George, nista' nidħol? Idħol George u għala il-bib warajk. Kif int, George? Wiċċek għad-dawl u ġveru? Ma tantxu għad-dawl, anzi bħalissa nħossu l għadlam. Dak li qabel kont naraħ sabiħ, sar idejjaqni. Nibda bl-istudju. Kull kwarta naqra s-Santi Padri u t-teoloġija, saru martirju. Inħoss li qed naħli ħini u ħajti. Anki waqt it-talb, sibijiet huma mxerda, donna m'għandniex naf nitlob.
Perjodu fil-ħajja li għaddi minnu kulħadd. L-istudju qatt ma kien triq għan-niżla. Imma kif għaddejt fis-snin ta' qabel, tgħaddi wkoll issa u fis-snin li ġejjin. Int intelligenti. U dwar l-aljenazzjonijiet tiegħi waqt it-talb. Kultant naħseb qed nitkellem ma' statwa u mhux mal-laħaj. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu kienet tgħid li qatt ma tiftakar li qalet posta rożarju mingħajr ma ħsiebha mar fuq xi ħaġa oħra tad-dinja. Issa dik kienet soru f'kunvent mela anki l-qaddisin kellhom id-distrazzjonijiet u l-aljenazzjonijiet tagħhom. X'nista' nagħmel biex almenu naqqashom? Tagħmel xejn speċjali, ibqa' jitlob bħas-soltu u ibqa' studja bħas-soltu u ħalli lil mulej imexxiku. Tinsiex li l-ħajja tajba hi diffiċli. Kultant in-nuqqasijiet tiegħi ħajruni nibdel triqti. Ma nħossniex den għas-saċerdozju. Ibni aħna biss kanal tal-ilma. L-ilma u l-grazzja tal-mulej. Aħna inwasslu dan l-ilma lill-poplu. L-ilma ġie li jgħaddi minn kannen imsadda imma jasal xorta fid-destinazzjoni tiegħu. Għalhekk taqtax qalbek u tħallix id-difetti tiegħek jimbarrawlek it-triq li għażilt sissa. Jiġifieri inti tħoss li għaddi nkompli minkejja. Nemmen li żmien jagħtina iktar tarif dwar dak li jrid minnek il-mulej. Sa dan it-tant ibqa' studja u ibqa' jitlob. Nipprova, imma. U jekk ma jimpurtax, erġejja fi żmien 15 oħra u naraw kif morna. Nemmen li ser tħossok aħjar waqt it-talb u telqa qudiem l-istudju tonqos ukoll. Jien se nitlob ħafna lik. Niġi taf u Alla ħares nibqa' f'din it-telqa fuq hija x'nibża. Tibża xejn, emmen iżjed, itlob iżjed, it-tama iżjed fil-mulej li in his time u in his way jurik x'inhu l-aħjar għalik. Grazzi Dum Mikiel. U bil-ħaq, il-lejla ftiem daqsxejn ma' John ħalli wara li kell tagħmlu logħba tennis flimkien. Nieħu pjaċir narakom tilagħbu din il-logħba għax it-tnejn plejers tajbin u ftit mistrieħ mentali jagħmlilkom ħafna ġid. Nidlu forsi jitħajjer. Narakom mela l-lejla fil-Games Room, dejjem jekk is-Sinjur Alla jrid. Benedizzjoni. Tkun imbirek, ħalli l-bib tal-kamra miftuħ. Wasal ħin li kien. Ħanoħroġ miegħek mela. Din għandek idea x'rid jgħid bija? Grazzi Sinjur Alla, aħfir li Sinjur Alla, mexxini Sinjur Alla. Dik talba ta' Dun George Preka li Dun Mikiel għamilha tiegħu. Hija referenza għal laqgħa li kienet issir għal ġuventur fin-Nadur, propju fl-aħħar jum tas-sena. Kien jistieden lil ġuventur tar-raħal tiegħu biex jingħaqdu miegħu f'talba lil mulej quddiem Ġesu sagramentat. Għalhekk mela grazzi maħfra u mexxini Sinjur Alla. Grazzi u maħfra għas-sena li tkun intemmet u talba biex imexxihom fis-sena l-ġdida. Jien darba attendejt għal din is-serata, kien ikun hemm atmosfera verament sabiħa. Veru skantajt li f'dak il-ħin kienu nġabru tan ġuventur, mhux biss semgħu il-messaġġ, imma wħud minnhom għadu wara biex iqerru. Imma kemm kien kreattiv fl-attivitajiet li kien jagħmel. Dejjem moħħu se jivvinta biex jiġbed iż-żgħażagħ lejn Ġesu minkejja l-aljenazzjonijiet kollha tal-ħajja. U kien jirnexxielu. Qisu kellu kariżma speċjali. Il-kariżma li kien jgħix dak li jgħallem u allura kien xieda ħajja. U llum in-nies tisma' aktar b'għajnejja milli b'widnejja. In-nies iriduna ngħixu dak li nipritkaw. Dum Manuel tal-Albanija semmili wkoll xi laqgħa li kienu jagħmlu flimkien ma' grupp sabiħ ta' żgħażagħ nhar lejlet il-miliet. Iva kienu jiltaqgħu f'xi jar tal-kampanja, aktarx viċin il-wied ta' Xlendi. U tiskanta kemm kienu jattendu, għat li lejlet il-miliet żgur mhix xi ġurnata adattata għal dan laqat. Dejjem joħlom biex jara lil Ġesu iktar magħruf u maħbub. Ma jfissirx li ma kellux ħolm li qatt ma twettaq tafx. Kellu wkoll minnhom għaluli b'xi wħud. Jien naf almenu bit-tlieta. Xtaq li jaqleb għall-Ingliż il-ktieb tħejjija għal ħajja tax-xogħol. Xtaq li jippubblika ktieb tħejjija għal ħin liberu u xtaq ħafna li jibda komunità maskili ta' ħajja kontemplattiva. Ebda waħda minnhom ma seħħet, Dun Mikiel kellu wkoll il-fjaski tiegħu. Dan il-klim taf xi ħaġa fuqu, Jim Talb qed jissawwar Bir Quint Marija.
din l-inizjattiva smajt ħafna fuqha, għat li ngħid il-verità, nieħu gost li jkolli aktar tarif dwarha. Dum Mikil kellu qima speċjali lejn il-Madonna ta' Pinu u xtaq li fis-santwarju tagħha joħloq grupp ta' żgħażagħ li permezz ta' Marija jersqu huma lejn Ġesu u bħajjithom iresqu żgħażagħ oħra biex huma wkoll isiru wlied Marija. Xi ħadd qalli li anke l-velja li nagħmlu lejlet l-Assunta kienet idea tiegħu? Iva kienu li xtaqa. Bdiet bat-tendenza ta' xi 4 ruħ. Illum saret serata li tiġbed lejha mijiet ta' devoti. Imma ħanejdlek xi ħaġa dwar il-ġim talb. Issa tafu għaliex qed niltaqgħu hawn f'Riġlejn Marija propju ħdejn is-santwarju għażiż tagħha ta' Pinu. Ħafna jistaqsuni għaliex semmejtuh ġim talb. Għax fil-ġim iż-żgħażagħ imorru biex jitrenjaw u jissaħħu fiżikament. Aħna wkoll ninġabru hawn kull xahar biex nissaħħu spiritwalment. U jien nemmen li dan it-tisħiħ jista' jsir iktar faċli jekk indaħlu lil Marija l-Om tagħna fit-talb tagħna. Issib min jgħidlek Dum Mikil li l-lum reliġjon saret iktar Kristoċentro. Jekk il-qima tagħna lil Marija ma twassalniex għand Ġesu tkun qima falsa. Aħna noqorbu lejn Ġesu permezz tagħha, għax barra li Om Ġesu jomna wkoll. Illum anke jekk issemmi r-Rożarju, jgħidulek li jitwilu monotonu, dejjem l-istess kliem. Meta din il-kritika saret lil Fulton Sheen, il-predikatur famuż Amerikan wieġeb hekk. Liema arus jew arusa jiddejqu itennu l-kliem inħobbok. I love you, I love you. Hekk aħna. Ir-Rożarju u sensiela ta' frażi li jfissru l-imħabba tagħna lejn din omna tas-sema. Għax il-ħajja llum saret maġla u ħafna familji ma jsibux ħin biex iqattaw kwarta flimkien bħalma kienu jsibu dari. Waqt li aħna għandna nagħmlu premura li fil-familji tagħna nsibu din il-kwarta, xorta rridu ngħidu lil dawk li jsibuha diffiċli biex flok Rożarju sħiħ jgħidu għalmenu posta kuljum. L-importanti li fil-familji tagħna ikun hemm dak il-praying corner. L-importanti li noħolqu atmosfera ta' talb anke għal ftit minuti. Noħolqu dak li jissejjaħ prayerful mood. L-aljenazzjonijiet tal-ħajja ma tantx jagħmluha faċli għal din il-prayerful mood li qed issemmi. Nammetti li mhux faċli, imma aħna rridu nemnu li l-familja li titlob flimkien tibqa' flimkien. Allura hu d-dmir tagħha li titħabat biex issib il-ħin u toħloq din l-atmosfera. Kultant il-familji jisibuha diffiċli biex jinġabru flimkien. Jekk il-familji tagħna jifmu li jaqblilhom bil-kbir li jkollhom lil Marija magħhom f'darhom, allura jsibu ħin għat-talb ukoll, bħalma jsibu ħin għall-aħbarijiet, għall-futbol, għat-telenovelas u l-bqija. Min fommok għal fommalla Dum Mikil. Il-familji li jitolbu jridu jkunu ħmira fost sħabhom. Imma li xanna niltaqgħu hawn f'Tapinu f'Tarfawdex. Għax nemmen li hawn viċin is-santwarju ta' Marija aħna nitalmu nisimgħu l-vuċi talla. Dan l-ambjent qaddis u siket jgħinna biex inkunu iktar lesti ngħidu iva għal dak li jitlob minna Ġesu u Ommu Marija. Imma lil Marija nsibuha kullimkien u x'hekk. Ma tafx, darba kont qed nhom iż-żewwieqa u fuqi kelli labtu. Għadda xi ħadd barrani u staqsini dwar din il-biċċa drab imxarba imdendla monqi. U jien qedlu because I love Mary. U tgħidx kemm daħak bil-qalb, ma naħsibx li fehem x'rid ngħidlu, imma rid nurih li jien devot tal-Madonna kullimkien, anke meta nkun qed nhom. Allura għax f'Tapinu u mhux f'xi santwarju Marjan ieħor? Għax dan hu post speċjali magħżul minn Marija. Fih talbitna għal 3 darbiet permezz ta' Karmni Grima biex niġu ħdejja. U aħna hekk qed nagħmlu biex is-sejħa tagħha ta' ejja, ejja, ejja ma tibqax bla tweġiba. Naħseb li qed isir ħin biex naġġornaw. Iva, imma qabel ejjew ninġabru ftit u ngħidu talba lil Marija. Ngħidha jien fisimkom u intom imbagħad ejdu għammen biex taffermaw dak li nkun tlabt jien. O Marija, Om tagħna, ġejna ħdejk fis-santwarju għażiż tiegħek. Kontent li jettilna biex niġu? Aħna obdejnik. Enna,
biex nimxu fit-triq li jridna nimxu fija ibnek Ġesu. Atina lajnuna biex ngħidu dejjem iva għall-istediniet tiegħek u ta' ibnek. Meta jkollna lilek magħna fil-ħajja, xejn ma jaqtalna qalbna. Berikna Marija u waslilna wkoll il-barka tal-Ażiż ibnek u ħuna Ġesu. Amen. Din naħseb referenza għal marda li ħakmitu. X'hemm miktub? Ix-xennaq tas-saħħa biex inġandar ismek. Int rikibt bil-mart, ikun imbirek Alla. Eżatt. Dum Mikil xtaq is-saħħa biex ikun jista' jibqa' jxandar isem Ġesu. Imma l-marda li ħakmitu rabtitu mas-sodda. U jien nemmen li hu sar iktar qaddis permezz tal-marda u lilna li konna nżuruh għallimna kif għandna nitħadnu mar-rida tal-Alla. Ipprova jqaddisna imqar minn fuq is-sodda tal-mart u tbatija. Mhux tab xejn li Dum Mikil kellu funeral tant kbir, għaxara kemm nies messew miegħu u ħassewhom aħjar u eqreb lejn il-mulej. Ix-xena tal-funeral tiegħu għadha f'moħħi. Veru kellu funeral kbir, wieħed mill-ikbar ta' gżiritna. Għexieren ta' qassisin ikkonċelebraw ma' Monsiskof Nikol Kawki u mijiet ta' nies ipparteċipaw għax ridu jagħtuh l-omaġġ tagħhom. Tant kienet kbira l-folla li wħud kellhom jibqgħu fuq it-suntier għax ma kienx hemm wisalihom fil-Knisja. Tislima ħarja lil qassis Twajjeb li qarreb mijiet ta' qlub lejn Ġesu. Ejdli, l-ele ma nsejtx, tieni 2 minuti oħra u nkun ħdejk. Ser ikolli nħallik għax l-arċidjaknu qed jistennini. Kieku kont naf li ġejb dan il-pitazz, ma kontx nagħmel appuntamenti oħra. Ma jimpurtax. Ħafna minn dak li kelli ngħidlek għedtulek. Inti ser tħallih dan il-pitazz jew dak żommu u għożżu bħalma għożżejtu jien. La qed tikteb dwar Dum Mikil, dak jiswielek. Forsi nerġa' nibgħat għalik għax baqa' tarif li ma tkellimniex fuqu. Taf fejn issibni? Sellili għall-arċidjaknu. Inservik. Ħa noħroġ miegħek ukoll għax l-arċidjaknu ma jieħux pjaċir jistenna. Ma għandna nħallu l-ħadd jistenna, aħseb wara lill-arċidjaknu. Tajjeb jalla il-play servit biex sina nafu aħjar il-ħajja ta' dan il-qassis Twajjeb u